Il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista approva l-manifest elettorali ġdid għall-kampanja elettorali 2026. Waqt it-tnedija tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li dan il-manifest għandu aktar minn 1000 proposta li huwa bbażat fuq 16 il-pilastru għalli dan sar minn nies għal faxix differenti tas-soċjetà. Però llum propju hawnhekk mhux ser naħabbru biss sempliċement programm elettorali tas-soltu, mhux ħanitkellmu biss fuq programm elettorali ta' lejlet l-elezzjoni. Imma llum propju ser nitkellmu fuq il-ħajja tagħkom, fuq il-valur tal-ħajja tagħna, fuq il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha. Ħanitkellmu fuq il-ħajja tal-familja, fejn propju l-familja terġa' tkun fiċ-ċentru tal-politika ta' Malta. Ewlenin fosthom elenka s-settur ekonomiku, is-saħħa u s-sport, it-tnaqqis fit-taxxi, l-edukazzjoni u l-ħiliet, il-politika soċjali u żgħażagħ fost oħrajn. Sostan li Gvern Nazzjonalista se jara li traffiku jkun ħaġa tal-passat u li problema li ħoloq ħadd ieħor se jkun qiegħed isolvija hu. Għalli fost l-aktar affarijiet importanti fil-ħajja huwa li nqattaw il-ħin mal-eżistana u għalhekk qal li Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jagħmel dan. Għalli amministrazzjoni nazzjonalista se jkun aktar trasparenti billi d-dikjerazzjonijiet tal-assi tal-membri parlamentari ikunu pubbliċi. Għalli jekk il-poplu jagħtih il-fiduċja jara li l-fondi pubbliċi jagħmel użu minnhom għall-interess tal-poplu. Fil-qasam tal-enerġija l-Partit Nazzjonalista wiet naqis medju ta' 30% fil-kontijiet tad-dawl u tneħħija tal-kera tal-miter għal familji, negozji żgħar, bdiewa sajjieda u waqdiet volontarji. Dwar is-saħħa l-Kap Nazzjonalista qal li l-programm jinkludi investiment f'erba' sptarijiet ġodda fosthom sptar ġdid fit-Tramuntana, sptar ġdid f'Għawdex u investiment f'Mater Dei u f'ħab ġdid f'Pawla. Tenna wkoll il-proposta ta' Park Nazzjonali tas-Saħħa f'Selmun iffukat fuq il-prevenzjoni u s-saħħa mentali. Fl-edukazzjoni d-Dr. Borg qal li Gvern Nazzjonalista jinvesti fi skola ġdida kull sena u ta' żieda ta' 25% fl-istipendi mill-bidu tas-sena skolastika li jmiss. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-proposti għaż-żgħażagħ fosthom skema ta' rifużjoni ta' 50% tal-imax fuq self ta' djar għal medda ta' xar snin sa' massimu ta' 390 euro fix-xahar. Dwar it-traffiku Dr. Borg wiet li jibda minnu fih il-proġett ta' Mass Transport bil-għan li fl-ewwel 5 snin jitlesta l-ewwel linja ewlenija tas-sistema. Żied jgħid il-programm elettorali inkludi wkoll proposta dwar il-popolazzjoni b'awtorità ġdida biex tirregola l-livelli tal-popolazzjoni u tfassal capacity plan għall-infrastruttura u s-servizzi.